Dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disinn tal-MCAST. Int min inti qed jittella bl-għajnuna ta' Nexos, Domestika, JB Stores u BioCare Academy għal-Makeup. L-emozzjonijiet differenti. L-affarijiet li nagħmlu kulturalment f'ħajjitna huma kollha bbażati fuq tip ta' spettaklu. Meta nkunu qed indoqqu. ċertu affarijiet li tgħixhom waqt li qed iddoqq, waqt li qed fuq palk. Is-sabiħ tagħha naħseb hija li kull teatru għandu bżonn l-osservatur. Tiltaqa' magħhom fil-ħajja ta' kuljum huma xi ħaġa waħda. Fit-teatru jekk tara x'tarek kif reġ kif mużika, inti hemm xi ħadd jassu josservak. Anke ma tgħidulek inx tagħmel tgħidulhom attur. Qed noqgħod attent mela naf kemm tikdeb, kemm taf tirreġta, taf tibki l-biki tal-kukkudrilli. محبوبين وليد هوت ياسيس تراكتوري جودة. Fil-ħajja personali tiegħi prinċipalment jiena attur, produttur, għandi kumpanija ta' produzzjoni, niddiriġi series fuq it-televiżjoni, nipproduċi events jew produzzjonijiet teatrali. U bħalissa wkoll li sena student tal-psikoloġija u tal-antropoloġija fl-Università ta' Malta. Li ngħix nużaħ fil-karriera. Iva naħseb ħafna drabi għanħu sfera li ġew linja mill-karriera tiegħi li hija l-komiċità. Nużaħ ħafna. Ġifieri l-probabilità naħseb kull ma tagħmel xi karattri jew ktib xi scripts li huma komiċi jew ħloq xi storja. Il-probabilità li mhux ximkien f'ħafna minnhom hemm imdeffes dak li bkejt fuq u dak li tħaqt fuq u jien naf dak li ddisprajt fuq u b'xi mod ħareġ is-sens jien naf l-umorizmu minnu. Ġifieri, kultant użah biex iżżomm daqsxejn moħħok stabbli, tagħmilha dil-biċċa xogħol, kultant tiġik tajba u tmur tajba anke fil-karriera u jista' jkun ukoll anke forsi finanzjarjament tmur tajba fiha, kultant li tieħu falsa stikka wkoll. Imma ħafna drabi nużaw il-ħajja tagħna ta' kuljum għax-xogħol tagħna wkoll. Taħseb li jeżisti teatru fil-ħajja ta' kuljum? Kun hemm min kollu ċerti segreti li qatt ma jkun irid juri lin-nies normali, allura ħin kollu jagħmilha xi ħadd li mhuwiex. Naħseb li hawn ħafna jgħidlek wiċċ bieħor. Nasib aħjar imma jabdu juru minn veru huma iktar milli jgħodu jaħbu wara maskra. Jitkellem miegħek hekk jgħidlek kemm nirrispettak u fatt ma jkunx nirrispettak xejn ikollu issa dik xi ħaġa għalik hekk, issa ejra hu. Depends hekk irid juri wiċċu, hekk ma jrid juri wiċċu. Jagħmel jistaħba wara maskra. Naħseb li jeżistu. Naħseb li jeżisti. Jeżisti, iva. Għax ħafna nies juru wiċċ bieħor hu. X'kulħadd juru wiċċ bieħor hu. U fil-fatt mhux sewwa fil-ħajja tagħmel hekk għax ma tkunx onest. Minnu uħob jiċċajta u hekk imbagħad issibu ġewwa karattru ieħor. Għax forsi ma jkunux jidhru minn huma?
Have you heard your daughter sing in her heart, waiting for you? The less you bear, the more you gain. Sometimes it's better this way. Would you give it all away? Would you give away? Would you give it all away? Would you give away? Every moment that you gave, one day all will be clear. The road we take defines the way. Lay down, the rest is on me. Would you breathe away? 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 Would you away? Would you breathe?
The Institute of Art and Design was originally located in Valletta, where aspiring artists followed apprenticeship courses that focused on developing design-related trades. When MCAST was founded in 2001, it joined forces with the Foreign Institute BTEC and moved to Mazda, a building that was used as Malta's trade school, which also served as a barracks during the war. 178 students enrolled themselves to the college in the first year, with student attendee numbers increasing yearly. Young artists were given the opportunity to graduate in 3D design or graphic design. Yet during the past years, more courses were introduced: interactive media, fine arts, and media, which allows students to express their ideas to the world through their preferred medium. The Institute of Art and Design is the key to connect creatively with a community of designers around the world. Jisimni Leander Xkembri, jgħat l-MCAST, HND Photography, s-sena l-ħara konti għat Fine Arts. L-MCAST għaw ħafna korsijiet varjati u ħafna korsijiet versatili fejn tista' timraħ. Il-tema meta għamilt dawn il-prints kienet 1565 Revisited, The Knights of St. John. Dak iż-żmien it-taħwit li kiena waqt il-ġlied u rebelli l-affarijiet li kienu dak iż-żmien f'dawk il-waqtijiet b'mod kemm jista' jkun aktar futuristiku u kontemporanju. Ġejt inspirat minn ħafna films illi kont nara ħabba biex nagħmel dil-biċċa xogħol. Mbagħad ovvjament naqgħu immaġinazzjoni, nivvinta, nkompli nimra rasi, mbagħad ovvjament ħriġt bil-prodott finali li jiġu dawn il-prints. Xista printing pratikament huwa kellek il-kartonċina jew il-base kellha is-surface fejn fuq jkellek l-istampa, normalment tkun magħmula jew bil-juħu jew b'xi materjal li huwa 3D, kun jagħt moħħal magħha, u mbagħad jagħmlu xelak biex nisprejawlu xelak biex ma jixrobx il-linka. Pratikament mbagħad taqbad il-karta, tagħmilha fuqu wara li tgħaddi l-linka fuq il-kartonċina. Mbagħad tgħaddiha mill-proċess tal-printing. Daħħalha fil-printer, tgħaddiha, hi tippressa fuqha u tiġi printjata fuq il-karta. Fil-futur l-għan tiegħi huwa li wara li nigradwa mill-fotografija forsi nerġa' nidħol Fine Arts u mbagħad wara nkun nista' nimmerġja l-fotografija mal-arti. Ħafna drabi meta nirrexta fuq il-palk nipprova ma nżommhomx il-karattri fil-ħajja personali. Naħseb raġuni hija sempliċi, ġifieri jiddependi l-karattru li tkun qed tagħmel. Jekk kien qed nagħmel il-parti ta' serial killer wara li speċċat il-performance, ma tantx hija dejja tajba li tmur id-dar bil-familja tistennew u tmur taqbad is-sekkina tal-kċina. U naħseb hemm xi ħaġa fil-craft issa tar-rextar li waħda mill-iżjed affarijiet diffiċli hija li titgħallem fejn hu dak is-switch. Li titfi switch u tixgħal is-switch ġifieri tajt di realtà u di mhijiex. Għalkemm hawn ħafna teoriji ta' Stanislavski u nies oħrajn, naf Peter Brook, eċċetera, eċċetera, jgħidulek tittejx il-ħajja ta' dak il-karattru, titissib il-karattru, tittejxu. Jien għandi tendenza mhux li ma naqbilx imma li hemm limit sa fejn tista' tagħmilha. Li ssib forsi xi ħaġa li hija paralela mal-karattru iva. Wara kollox il-bnedem huwa kumpless, ġifieri forsi l-atturi daqsxejn iżjed. U x'imkien hemm b'xi mod li tista' ssib xi livell ma' dak it-tip ta' karattru li tkun qed tagħmel. Ovvjament jiddependi mill-karattru li tkun qed tinterpreta. Jien naf pereżempju meta darba interpretajt karattru li nkollu ferrieħ, eċċetera, eċċetera. Użajta fil-ħajja ta' kuljum ukoll. U kienet tajba. Is-serial killers però nipprovaw nħalluhom fir-rokna tagħhom u nitfulhom is-switch. Teatru mhux biss jeżisti fil-ħajja ta' kuljum, imma kif aċċennajta li qabel, il-filosofija tiegħi hija li l-ħajja ta' kuljum hija sempliċiment kif ikollok tiddefinixxiha teatru.
mhux teatru konxu, ġifieri mhux fis-sens, ma rridx nistema' jien naf li ngħid kulħadd qed jirrexta jew kulħadd qed juri wiċċ ieħor għax forsi t-tendenza li ħafna nies jaħsbu li teatru anke meta jgħidulek inti x'tagħmel fejn tgħidilhom attur. Qed noqgħod attent mela naf kemm tikdeb, kemm taf tirrexta, taf tibki l-biki tal-kukkudrilli. Fil-verità naħseb ma nafx iżjed ma' il-karriera tiegħi ta' attur nara issir iżjed fina inqas fil-ħajja reali kapaċi nirrexta jonuri lil ħaddieħor wiċċ ieħor. Imma is-sens ta' teatru li l-ħajja hija speċi ta' performance li l-affarijiet li nagħmlu kulturalment f'ħajjitna huma kollha bbażati fuq tip ta' spettaklu. Kif għad qabel, kmorna l-qudies, jien naf hekk għamilna ikla iltqajna soċjalment. Hekk sempliċement bniedem waħdu għandu bżonn l-attenzjoni u mhix triq ir-Repubblika. Dik ukoll tista' tkun teatru. Is-sabiħ tagħha naħseb hija li kull teatru għandu bżonn l-osservatur. Jiġifieri hekk m'hemmx min josserva, allura it-teatru ma jeżistix. U l-ħajja ma teżistix laqqas, hekk m'hemmx min josservana. Semmi l-Malta noffendija wista spiss kull ħaġa tajba jien ninsija l-kumplament noffendi biss iżda xin jiġi l-barrani jaddili xi kumment daqqa waħda mal-tuburi patriot dan il-moment toroqod ma' u imkisra ħaddiema għazzenin iżda ġodda kissirnijom ħallejnijom imħamġin għall-Ingliżi u Taljani tagħti demmek u idejk iżda meta tilab Malta il-ħanina xtim tannejk kif għazizni dan id-djota intefa' u jiftaħar ġeb sieħa ġab liċenzja niftaħar jaqal bahar iżda meta jinsab fl-aħħar ġi karozza broti sbieħ pura rani jinxannar biex jisman ir-raħal sħiħ Malta tiegħi dejjem tingmen u tisbieħ kovru dak il-barrani l-isbuħit il-lon kinsir inti bik maġ d-dinja m'għadix titrattak istess iċċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess. Iċċassata x'dak li waqqak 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 kien il-Malti stess. M'hemmx futuru lanqas tama x'dik sira żgħira wisq tista' tgħidli fejn il-loġika ta' siblet taħseb biex effett tagħmel din insira fil-fatt li intu man żewġ idejn falsa għajn fuq normali minx baħran għax ma tgħidx li minx kapaċi t'akkwista dak li trid ħassim bħalek prima klassi trid li tiret bil-ħafif meta fl-aħħar inti stemmaħ li xejn mu wartu żgħar daqqa waħda twaqqal Malta x'minn ġaddaġen tal-ġannar Malta tiegħi dejjem tingmen u tisbieħ kovru dak il-barrani l-isbuħit il-lon kinsir inti mbik maġ d-dinja m'għadix titrattak istess iċċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess kemm nixtieq li konniex barra kostu flus qatt ma jintemm isma' xbin ħadd mu jżommok qabaħ wejġek u tlaqlem jekk da stant inkonvenjenza illi tgħix dan il-pajjiż tista' tgħid fejn il-prudenza tgerger biss mingħajr ma tqis kif tiksira tagħtek ħajtek provditlek kull ma trid iżda xorta rid li titlab l-ebda ħjiel tas-ser issib meta fl-aħħar inti stemma xejn u frisdas il-ħarrub daqqa waħda lura l-Malta u tasser ejdek minn kull nub Malta tiegħi dejjem tikber u tisbieħ kovru dak il-barrani l-isbuħit il-lon kinsir inti mbik maħx d-dinja m'għadix titrattak l-istess iċċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess Malta tiegħi dejjem tikber u tisbieħ kovru dak il-barrani l-isbuħit il-lon kinsir inti mbik maħx d-dinja m'għadix titrattak l-istess iċċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess iċċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess iċċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess
segreti le jagħmlu eżaġerazzjoni fuqhom u ma jkollniex hemm bżonn ta' teatru. Hemm bżonn naħseb. Hemm bżonn. Naħseb ġili jkun hemm bżonn u ġili le. Ma naħsibx jien. Hemm bżonn kollox. Rari li veru jkollhom bżonn ta' teatru. Forsi jkun hemm xi segret naraw stressanti fuqhom. Xi kultant iva, xi kultant le. Jekk inti turi u ġbieħor ma tkunx onestu. Naħseb anki ġol familja stess ikun hemm hekk teatru ta' kuljum. Hemm bżonn li jitalmu jibqgħu l-istess u ma joqgħodux jaħbew. Jiena ngħid li hemm bżonn. Jiena nħoss li l-ħajja hija teatrin fiha nfisha. Jekk naħki l-umorizmu, naħki xi ċajta l-emmolaw. U tinsa naqra l-moment tribolazzjoniet li jkollok u forsi xi ħaġa li xekklek. Bil-forsi li jagħmel sens li jkun hemm teatru umoristiku wkoll. Għanna diversi strumenti ġej minn ħafna kulturi differenti, per eżempju d-didgeridoo ġej minn kultura Awstraljana. Għanna l-hip-hop ta' stil Amerikan, għanna kitarra akustika, stil kontemporanju ħafna, u mbagħad għandna mir-reġjun tal-klassiku għandna l-violin. Vol diri l-iżjed idejat li nixtiequ nikkomunikaw min-nies aħna permezz tal-band hija taħlita ta' kulturi differenti, taħlita ta' stili u taħlita ta' strumenti. Meta ndoqqu fuq il-palk aħna il-karattri tagħna fir-realtà ma tantx ivarjaw. Ovvjament jekk tkun fuq il-palk imbagħad toħroġ iżjed tkun iżjed komunikattiv man-nies, titkellem iżjed, tkun iżjed outgoing. Teatru huwa forma ta' arti, allura u l-mużika hija arti wkoll, allura dik hija ħaġa waħda. Fl-istess ħin, meta speċjalment inkunu qed indoqqu x'imkien, apparti l-ħoss il-mużika, hemm ukoll dak li huwa viżiv. Allura elementi ma nagħmlux teatru waqt li qed indoqqu, imma tittara li tippreżenta lilek innifsek tajjeb u twassal il-mużika tiegħek mod tajjeb. Teatru fil-ħajja ta' kuljum naħseb iva hemmiet għaliex l-emozzjonijiet differenti u jien nieħu minnha fis-sens meta nkunu qed indoqqu ċertu affarijiet li tgħixhom waqt li qed iddoqq, waqt li qed fuq palk. Tiltaqa' magħhom fil-ħajja ta' kuljum huma xi ħaġa waħda, m'hemmx xi separazzjoni u dik imbagħad li jagħmel sabiħ. U li jekk speċjalment tkun fid-dinja jew tat-teatru jew tal-mużika tagħmel il-ħajja iżjed interessanti. Li jsir fit-teatru dak li nagħmlu aħna l-istess ħaġa għaliex fit-teatru jekk tara x'tara jekk kiex fresh jekk kiex mużika, inti hemm xi ħadd qiegħed josservak. Aħna l-istess ħaġa hemm xi ħadd li qed josservana lilna, hemm xi ħadd li qiegħed jieħu xi ħaġa minn dak li aħna din intuħ. Inġeddu l-memorji, l-ewwel post ta' divertiment f'Malta. Cafe Rix. Hekk kien għand missieri, bleħ missieri fin-1933. Missieri ra verbu 60. Mbagħad beda jagħmel id-dancings u roller skating u dam ħafna, ġifieri dam dejjem. U kien immur tajjeb wieħed mill-aqwa entertainment li kien hawn ġo Malta istati. U mbagħad fil-ħamsinijiet
ġifi dejjem. Jiena minn dejjem hawnhekk, ġifi kont imrobbi tifel twilet taw. Meta rranġajna l-biċċa l-oħra, bdejt nagħmel l-attivitajiet, nagħmlu id-disco fil-ħodu fin-1958, 57-58. Konna nagħmlu d-disco tal-10 ta' fil-ħodu, illa lix dak iż-żmien it-tfajliet u l-ġuventur ma kienux idumu ħafna barra. Allura konna nagħmlu id-disco fil-ħodu. U mbagħad fl-er wara l-ofsinar fis-6:30 nagħmlu id-dans hawnhekk ġo il-bitħa bl-orkestru, ma mhux bid-diski. Kienu Joe Strauss, kienu ħafna Oscar Lucas, ħafna kienu jdaqqu hawnhekk. U Vini kienu u kienu Paolo Kurmi għallem isfin, magħruf ħafna ma' Malta kollha. Finna dak beda fil-1940 beda jgħallem isfin, għax isfin binaw beda jitgħallem. U kien wieħed mill-aqwa ta' Malta. Aw wieħed minn tal-ewwel, minn l-ewwel entertainment li kien hawn ta' Sfina. Aw qabel ix-xaleki. L-art tal-bitt hemmhekk għadha l-istess, l-antika tan-1933. Baqgħet jiġifieri baqgħet b'saħħitha tajba għax kienet maħduma rolling skate. Dika nħadmet fin-1933 u l-materjal tagħha ġabuh mill-Italja. Tellaw il-materjal bil-kerettuni u dik kien għamilha Patiz Buzutti. Minn Bormla kien joqgħod il-Birgu. L-istess wieħed li kien bena r-Rialto. U mbagħad hawnhekk fin-1948 iddeċidew li ħajamlu triq. U mbagħad ħadu nofsu u għamlu triq hawnhekk bil-bridge u mbagħad kisru s-sur u għamlu jinfet. Meta kom bdejt indoq id-drums fil-bidunet, għalkemm id-drums bħala strument konvenzjonali tipiku joġobni. Kikollok drawing skills tajbin, per eżempju, jfisser li għandek għajnej tajba għal-composition, għal-bilanċ, għal-kulur. Ġifieri ngħidlek ħafna drabi l-arti tradizzjonali ħatejn. L-orkestri, bil-Baħrin, bil-soldati, kienu dak iż-żmien il-xogħol tagħhom tas-servizzi kollha tista' tgħid jafu fejn nies da stretta.